Mill-aspett politiku l-ewwel ftit ġimgħat tas-sena kienu ddominati mill-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali li saru fl-10 ta' Marzu bil-Partit Laburista jikseb 55% tal-voti kontra 42% tal-Partit Nazzjonalista. F'dan ir-round ta' elezzjonijiet il-Partit Laburista kiseb maġġoranza ġdida fi 3 lokalitajiet bħal Safi, Il-Qala u San Pawl il-Baħar. Fil-ġimgħat ta' wara l-mexxej Laburista Joseph Muscat nieda żewġ inizjattivi ġodda li gvern ġdid iwettaq fl-oqsma tal-edukazzjoni u tal-persuni b'diżabilità. Fil-qasam tal-edukazzjoni l-garanzija ta' tagħlim, taħriġ u xogħol għaż-żgħażagħ kollha Maltin u Għawċin. Fil-qasam tal-persuni b'diżabilità proposta li toffri wens lill-ġenituri ta' persuni b'diżabilità dwar xiġri minn uliedhom la darba jiġu nieqsa huma. Intant, f'Settembru tlaqqa l-ewwel darba l-Kungress tal-Partit Laburista li minnu ħarġu 12 linja gwida li ġew approvati tul dan il-Kungress u li fuqhom huwa bbażat il-manifest elettorali tal-Partit Laburista. Lejn tmiem is-sena mbagħad Louis Grech kien elett bl-appoġġ ta' aktar minn 97% tad-delegati Laburisti bħala id-deputat mexxej Laburista l-ġdid għall-affarijiet tal-Parlament. Fuq l-aġenda nazzjonali r-riforma tat trasport pubbliku fejn bosta kienu dawk li baqgħu jistennew ir-rivoluzzjoni mwiegħda mill-Ministru Austin Gatt. Spikka l-inċident tal-24 ta' Ottubru meta 3 karozzi tal-Arriva spiċċaw ħabtu daħlu f'bib il-bombi fil-Florjana fejn ma' 16 il-passiġġier saħansitra kellhom jiddaħħlu l-isptar għall-kura. Kienet ħafna wkoll fuq l-aġenda politika l-Power Station tal-BWSC li nħakmet minn numru ta' ħsarat u problemi kbar ħafna li ma permettewlix li tibda taħdem u dan minkejja li l-Gvern kien diġà ħallas lil BWSC mal-160 miljun euro. Dan kollu ġara fl-istess ħin li numru kbir ta' lokalitajiet matul l-2012 kellhom jgħaddu sigħat sħaħ inkluż fl-eqqel ta' sħana tas-sajf mingħajr provvista tal-elettriku. Fil-qasam tas-saħħa komplew jispikkaw il-filmati ta' pazjenti fis-sodod fil-kuriduri tal-emerġenza. Bejn Jannar u Settembru kienu 440 il-pazjenti li qattaw 24 sija jew aktar fuq stretcher fl-emerġenza tal-Mater Dei. B'nofshom jgħaddu minn din l-esperjenza fl-eqqel tas-sajf. Din is-sena sar magħruf ukoll li huma 23,500 il-pazjenti li jistennew fuq il-waiting list biex issirilhom operazzjoni. Kien hemm imbagħad id-dikjarazzjoni serja ħafna tal-eks kap tad-Dipartiment tal-Onkoloġija l-Professur Stephen Brincat li żvela kif id-Dipartiment tas-Saħħa kien jindaħħallu dwar liema pazjenti għandhom jiddaħħlu għal kura tal-kanċer u liema pazjenti jridu jintbagħtu d-dar. Għall-Knisja Lokali u għall-Poplu Malti u Għawċi l-2012 bdiet bl-aħbar sabiħa li Monsinjur Prospero Grech inħatar kardinal. It-tieni kardinal Malti li iktar tard fis-sena imbagħad żar anke pajjiżna. F'Novembru tal-2012, min-naħa l-oħra l-Qorti tal-Appell ikkonfermat sentenza ta' 11-il sena ħabs fil-konfront ta' żewġ eks assisin li kienu nstabu ħatja ta' abbuż sesswali, waqt li min-naħa l-oħra Monsinjur Charles Scicluna inħatar isqof awżiljarju ġdid. Il-ġudikatura kienet ħafna fl-aħbarijiet lejn tmiem l-2012 wara li f'jum ir-Repubblika tressa l quddiem il-qorti l-eks imħallef Ray Pace, akkużat b'korruzzjoni biex jinfluwenza sentenza ta' traffikar ta' drogi. Jumejn wara huwa rriżenja minn membru tal-ġudikatura. Fil-qorti s'issa ħareġ li bħala kumpens l-eks imħallef ingħata sistema ta' CCTV għad-dar tiegħu u tħallsilt ħsara fil-karozza Mini Cooper ta' bintu. Lea Xwiereb isem li fl-2012 seraq il-qlub ta' bosta kif sar magħruf li din it-tifla Awċija ta' 3 snin kellha bżonn operazzjoni biex jitneħħilha kanċer rari ħafna fl-istonku. L-operazzjoni ta' 12 siegħa saret f'Texas fl-Istati Uniti u kienet suċċess. Is-sena 2012 rat ukoll waħda mill-akbar maltempati li ħakmu lill-Gżejjer Maltin fl-aħħar snin. Fl-ewwel jiem ta' Settembru maltempata b'sajjetti u xita qawwija ħallit dalma fuq pajjiżna kif ikkawżat ħsara kbira. L-ilmijiet erqu t-toroq Maltin, vetturi nqabdu fil-maltemp, bosta nies spiċċaw f'periklu serju filwaqt li bosta attivitajiet ħassru. Is-sena 2012 rat il-wasla ta' numru kbir ta' immigranti regolari f'pajjiżna fejn daħlu f'pajjiżna mal-2000 immigrant f'aktar minn 25 vjaġġ. Għal ġranet sħaħ matul Ottubru spikkat ir-riżenja ta' John Dalli minn Kummissarju Ewropew wara investigazzjoni li saret dwaru mill-Olaf. Dalli jibqa' jiġħad kategorikament il-konklużjonijiet ta' din l-investigazzjoni. Brabta ma' dan il-każ f'Diċembru tressaq quddiem il-qorti l-eks Viċi Sindku Nazzjonalista ta' Taslima, Silvio Zammit.
F'Ottubru Malta ospitat is-summit tal-5+5 li ġabar madwar mejda l-kapijiet ta' stat jew gvern ta' 10 pajjiżi Mediterrani li ddiskutew fost oħrajn is-sigurtà, l-ekonomija, l-immigrazzjoni, id-difiża u trasport. Somma rekord ta' aktar minn 3 miljun euro miġbura waqt l-istrina li għal sena oħra batet messaġġ ċar ta' kemm kull meta jkun hemm bżonn il-ġens Malti kapaċi jinsa differenzi u jingħaqad bħala poplu wieħed. B'kollox saru 54,000 telefonata b'donazzjonijiet u 22,000 donazzjoni bl-SMS. F'xi ħinijiet saru 8 telefonati kull sekonda. Bil-President Giorgia Bela jiddikjara inkredibbli imma vera.